Mijiet ta' għalliema u edukaturi sal-lum għadhom ma ħadux il-ħlas li għandhom jieħdu għax-xogħol ta' supervizjoni li jagħmlu fix-xhur ta' Settembru u Ottubru. Ix-xogħol ta' supervizjoni fost l-oħrajn jinkludi li l-edukaturi jieħdu ħsieb l-istudenti qabel u wara l-ħin tal-iskola sa ma jiġi għalihom it-trasport. Il-Union tal-għalliema b'mod repetut tat ultimatum biex il-Ministeru jibgħat dawn il-ħlasijiet, iżda dan baqa' ma sarx. L-MUT qalet li l-Ministeru qed jiġġustifika dak li sejħet bħala diżastru fil-pagamenti minħabba xi uffiċjal tal-Ministeru li spiċċa l-qorti u miegħu ħall-programm li kien qed jintuża għal pagamenti. Għalunna ma tħallsux f'Jannar u ma tħallsux f'Deċembru għax kien hemm bidla fil-personel, forsi tafu kien hemm xi każ il-qorti u xi persuna partikolari kienet iddiżenjat is-software u s-software ħaditu magħha u ma rridx tħallih. Dawn huma affarijiet li qalulna. Iktar minn 1000 għalliem fl-aħħar jiem irċivew pagamenti ħżiena, inkluż rati ta' taxxi żbaljati, fejn kien hemm min ħabiss 14 euro flok 120. U mhux qed nitkellem dwar żball ta' euro għax kieku euro fejn ma fihiex, imma żbalji illi addirittura jmorru f'over 200%. Pereżempju xi ħadd li suppost ħallas 120 euro u minflok ħallas ta' 14 euro. Kevin Bonello staqsa x'inhi l-verità dwar dan il-każ kollu. Ma nafx jekk dawn l-iżbalji xi isiru apposta, ma nafx jekk dawn l-iżbalji humiex riżultat ta' human error, jekk humiex tort tal-kompjuter, jekk humiex tort ta' xi software, aħna qed insaqsu fil-fatt. Dan is-sitwazzjoni li hija ta' disrispett kbir lejn il-gradi tal-għalliema li ta' kuljum minn ħinhom jieħdu ħsieb għal sigħat twal tfal. Nerġa' ngħid nitkellmu dan fuq ħlasijiet ta' Settembru u Ottubru. Saħaq li l-iskuża li qed iġib il-Ministeru mhijiex valida. Jidher ċar illi hawn żbalji banali fil-fema tagħna illi setgħu ġew evitati bl-iktar mod sempliċi, tajjeb, jiena kont nagħlem it-tfal tal-primarja. Long multiplication bħal dik kienu jafu jagħmlu ġiġa dak iż-żmien tat-tfal ta' xar snin. Jgħid li fl-aħħar sigħat il-Union irċiviet tsunami tal-menti. U qed insaqsu aħna min hu responsabbli ta' dan id-diżastru, għax dan id-diżastru. Abbażi ta' dawn l-menti l-MUT qalet li musser tattendi għat-tnedija tal-Curriculum Framework mill-Ministru Dolores Cristina il-ħamis war nofsinhar. Aħna id-deċiżjonijiet tagħna huma dawn. Aħna maħniex se nattendu bi protesta iċ-ċerimonja illi se ssir illum ta' tnedija tal-Curriculum Qafas Nazzjonali tal-Curriculum. Il-President tal-MUT qal li qed jagħti ċans sa nhar it-tnejn biex titranġa s-sitwazzjoni għaliex inkella l-Union tibda azzjonijiet industrijali. Aħna bażikament qed nistennew li dawn l-iżbalji jiġu rettifikati immedjatament u aħna se nkunu kif qed tajjeb inti nhar it-tnejn se nibdew noħorġu direttivi jekk dan ma jsirx u barra minn hekk qed nistennew li dawn l-iżbalji li hija purament matematika sempliċi din ma jerġgħux jirrepetu ruħhom.